tal-Evanġelu skont San Matteo. F'dak iż-żmien il-11 id-dixxiplu telqu lejn il-Galilija u marru fuq il-muntanija fejn kien ordnalhom Ġesu. Kif rawh inxtieħtu quddiemu għalkemm xi wħud iddubitaw. Ġesu resaq ikellimhom u qalilhom: Lili ingħatat kull seta fis-sema u fl-art. Morru hemm mela għamlu dixxipli mill-ġnus kollha u għamduhom fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. U għalmuhom iħarsu dak kollu li ordnajtilkom jien. U wara, jiena magħkom dejjem sal-aħħar taż-żmien.